l-Ingliż bdiet topera f'Malta bħala skola tat-tagħlim tal-Ingliż fl-1991. Fis-sena 2002 din l-iskola kibret internazzjonalment u llum għandha 25 ċentru tat-tagħlim għall-adulti f'7 pajjiżi u 25 skola oħra għall-istudenti taħt 18-il sena f'6 pajjiżi. Il-preżenza ta' l-Ingliż fid-dinja tinsab fost l-oħrajn fl-Istati Uniti, l-Emirati Arab Magħquda u l-Afrika t'isfel. Iċ-Chairman u Kap Eżekuttiv ta' Ingliż Andrew Manjon għal li fl-aħħar jiem il-ħidma u l-kisbiet tal-iskola Ingliż ġew rikonoxxuti permezz ta' unur prestiġġjuż ħafna f'dan is-settur. Ingliż ngħatat l-unur ST Leading Star Award 2025 fl-Study Travel Star Awards f'Londra. Kif spjega Sur Manjon, dan l-unur u l-ogħla wieħed li jista' jingħata fl-industrija tat-tagħlim dinji tal-lingwi. Look, this is a really huge award. I mean, it's an award of awards. EC over the years has actually collected almost 20 awards, Star Awards, at the event held in London, but this is like the top award you can get. So we're just really honored and proud to be a Maltese brand, a Maltese-owned company that has gone so far internationally. Andrew Manjon komplejt li Ingliż waħda mit-tlet l-aqwa skejjel tat-tagħlim tal-Ingliż fid-dinja għalli l-unur li ħadet l-iskola turi kemm Malta tkompli tirriafferma ruħha bħala pajjiż għall-edukazzjoni u t-tagħlim tal-Ingliż.